Merħba lil kulħadd mill-ġdid tal-Biskuttin podcast tal-lum u l-missidna tagħna hija Veronika Farrugia, Barbie Girl. Id-dullija. U bdila taħdi tal-kompetizzjoni. Il-ek sejjer bija. Kemm inti nferf xamil wan sat-ten? Naħseb over 10. Il-level. Taf xamlet inti. Templat. Meta rajni l-istraħ kejna bkejnieh imissjajna t-telfa tiegħu, però il-paċi li ħallinna f'qalbna fred hija xi ħaġa inkredibbli. Għaw, George, għalli għara kemmina wara sulsin, għalli iktar minn sija, u daw, ma nafxiex, u għatlu, ok, nikkalmajt, għalli jwa, għatlu, smax te preferi li għamil sija fit traffic, jew minuta l-onkologi tuħu trattament kontra l-kanser. Tajdinna xaħna Jek fit-tixna. ma tajdinni xinti ħanajdu waħna, ġifra ħed tajdinni. Ġesu. Kella ħafna xnajdulek imma jina nara Problemi, bil-domanda. ma tini ċas għan ispiċa l-argument, għasna l-mikrofon. Mela l-ewwel ħadd idaj. Għad toffrit lek fl-iskun ilma? Fred. Taqbdu miegħi naħseb illum. Le, u nissuġġerilek li meta toffrilek fl-iskun ilma. Toqgħod attent. Teħdu. Tinerja. Tiner, mela. Mara kemm inkwetajt int. Askont naqf. U għandkom il-dak jien il-President.